25 professjoni u karriera vokazzjonali tinsab rappreżentata f'fira li turi l-karriri fil-qasam tas-saħħa. Din il-fira fetħet is-sibt u tagħlaq il-Ħadd fis-sala tal-Kulleġġ San Benedittu f'Ħalkirkop. Il-ħsieb wara din il-fira imtella mit-taqsima tal-People Management fil-Ministeru tas-Saħħa u li jħajjar iktar nies jidħlu f'dawn il-karriri, ħafna minnhom vokazzjonali. Fost il-professjonijiet u l-karriri vokazzjonali preżenti għal din il-fira hemm infermiera, wiebel, podjatri, spiżjara, tobba, occupational therapists u radiografi. Tkellimna ma' Justin Degwara li hu infermier u speċjalizzat fil-loppju, għallilna li ma' huma l-esperjenzi li jolqtuh u li jibqa' jiftakar f'dan ix-xogħol. L-impatt li tħalli fuq il-pazjenti, jiġri l-impatt li tħalli fuq il-pazjent u anke l-esperjenzi li jħallu impatt fuqek. Ovvjament ikun hemm ċertu sitwazzjonijiet fejn ikunu ta' ħajja u mewt u dawk huma l-iktar esperjenzi li tiftakar għax ħallu impatt qawwi fuqek fejn jirnexxielek anke issalva pazjent xi kultant anke jkun miraklu, ikun sabiħ ħafna li anke naf wara ġimgħa tisma' li pazjent ħareġ jimxi barra mill-isptar. U ġieli jkun affarijiet żgħar, ġifieri aħna min-naħa ta' infermiera għandna l-vantaġġ li nkunu viċin il-pazjent. Xi kultant ikun hemm ċertu affarijiet, ċertu fatturi, ikunu żgħar naf xi ħaġa li jkun qalek il-pazjent pereżempju. U permezz ta' dik il-ħaġa dik tkun iċ-ċavetta li tgħinek tidentifika dawk l-affarijiet jistgħu jgħinu l-pazjenti fi aħjar. Rachel Paċ hi occupational therapist f'San Vincenz de Paul tkellmet magħna dwar is-sodisfazzjon li tajn l-anzjani iħossuhom iktar indipendenti. Ta' kont żgħira kont imħajra li naħdem fil-qasam tas-saħħa u dejjem xtaqt professjoni li tini l-opportunità li ngħin in-nies biex ikollhom ħajja aħjar. Sfidi huma li ma tantx aħna bħala numru, bħala professjoni tagħna, dejjem ikollna bżonn in-nies għax il-popolazzjoni tal-anzjani dejjem qed tiżdied, allura dik hija l-isfida li niffaċċja jiena personali. Però mbagħad is-sodisfazzjon li tgħin l-anzjan kemm jista' jkun ma jkollux bżonn għajnuna, jibqa' indipendenti jagħmel l-affarijiet tiegħu, joħroġ, ikollu ħajja tajba anke fl-anzjanità. Dik hija sodisfazzjon kbir għalik. Kull stand li hemm f'din il-fira tal-karriri minn barra li jkollha nies li jaħdmu f'dan ix-xogħol partikolari tispjega wkoll il-kwalifiċi li hemm bżonn għal dik il-karriera li jibdew minn MQF livell 3 sa livell universitarju.